jiena jisimni Kristina Debono, noqgħod il-kappara għandi 29 u nattendi għall-kors tal-Ingliż. Jiena jisimni Sami Kuxkiri, għandi 53, noqgħod bil-Kirkara u nieħu l-kors tal-Ingliż u tal-Gilding. Kien interessanti ħafna, għamilta ma' nies ġodda u attendejt għalih biex inkunna nitkellem iktar bl-Ingliż. Jiena wkoll għad dan il-kors għax jiena bada tkun naf bl-Ingliż li tmur titgħallem dejjem aħjar. Ma' żmien tibda tidra n-nies u tibda tidra s-ser u tibda tieħu pjaċir ukoll. Problema jekk ma tkunx taf tikkomunika ma' n-nies anke ħabba jobs u hekk ma ssibx taħdem kull imkien, kun problema għax bl-Ingliż ma tagħmel xejn. Anke biex taqra ittra, mhux tqgħod tmur itħabbad lin-nies biex jaqrawlek l-ittra. Konna naddugħux. Għamilna ħbieb u ftehmna wkoll ħanintaqgħu ħammorru neħdu xi ħaġa flimkien bħala ħbieb. Jiena se naġa nieħu l-kors tal-Ingliż u naġa nieħu l-kors tal-Gilding u jekk ikun hemm xi korsi ħolli jkun forsi joġobni nieħdu wkoll. Jiena nixtieq nattendi għal xi korsis ġodda xi nħobb nesperimenta, inħobb insajjar u nixtieq nattendi wkoll għal xi kors tar-ritratti għax interessanti. Jien nixtieq nħeġġiġkom biex hekk ittaqtgħu qalbkom minn xi affarijiet tattendu għal dawn il-courses tal-lifelong learning li veru huma interessanti u titgħallem u tikber bihom ukoll. Jien nagħmlilkom kuraġġ li tieħdu l-korsijiet, fl-aħħar mill-aħħar intom sa tgawdu li titgħallem kollu merħba bih. L-applikazzjonijiet issa huma miftuħin. Idħol fis-sit tagħna lifelonglearning.gov.mt jew ċempel fuq 153 biex tapplika.